Il-kumpanija BMIT ħabbret investiment ta' 3 miljun euro f'ċentru ġdid ta' data. Dan se jkun l-ikbar ċentru ta' data f'pajjiżna. ċentru ta' dan it-tip nistgħu inqabluh mal-lukanda li minflok iżżomm lin-nies iżżomm sistemi u apparat ta' klijenti. Dawn il-klijenti mbagħad jużaw dawk is-sistemi biex jaqdu klijenti oħra. Waqt żjara fiċ-ċentru l-ġdid fi Smart City, il-kap tal-kumpanija Christian Sammut spjega li servizz bħal dan jibbenefikaw minnu diversi oqsma. Data center li minna noffru servizzi lill-online gaming companies li għaw joperaw f'pajjiżna, kif ukoll li minnu noffru servizzi l-kumpanija oħrajn f'Malta, speċjalment anke fis-settur tal-financial services. L-għajnuna tal-gvern hija kruċjali. Dal-aħħar xhur kien hawn ħafna inizjattivi tal-gvern fejn hu qed jaħdem anke mal-privat biex jippromovi ċertu industriji. Fl-industrija tal-gaming biss, il-gvern fost oħrajn jida l-Gaming Malta u l-Akkademija tat-Taħriġ tal-Gaming se tkun qed titħabbar fix-xhur li ġejjin. Kemm bl-impenn tal-privat, kif ukoll mal-gvern nkunu nistgħu nkabru ċertu swieq tal-online gaming iktar f'Malta. Dan l-investiment huwa wieħed biss minn serje ta' investimenti li BMIT ser tkun qed tħabbar b'rabta mal-espansjoni taċ-ċentru ta' data, cloud computing u konnettività tal-internet. Għal dan ma naqas is-sodisfazzjon tal-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona. Dawn huma kumpaniji li jattiraw mhux biss is-suq lokali ma jattiraw is-suq internazzjonali, laħqu livelli ta' professjonalità għolja ħafna u allura r-reputazzjoni tagħhom internazzjonalment komplet tiżdied u max-xogħol tagħhom ma' suċċess qegħdin jiksbu dawn il-kumpaniji ovvjament jiċċelebraw ukoll il-gvern. Infatti s-servizzi tal-kumpanija Maltija se jkunu estiżi. Bix-xhur li ġejjin ħanħabbru investimenti oħrajn fej ħanestendu s-servizzi tagħna anke barra minn xtutna biex nofru servizzi l-kumpaniji f'pajjiżi oħrajn ukoll.